Kalkulajt ċertu spejjeż illi għandi u qed intellgħu inniżel jekk inkellem designer. Għax ovvjament ħafna minnhom bit-salza. Tistgħu għidtuni parir. Jiena din nista' ngħidlek li ħammor ukellmu lid-designer tagħna ħanibgħu tul-maja ma' Charles Azzopardi, id-designer u l-Paris. Charles, Mark qed itellgħu jniżżel jekk għandu xi juża designer. X'inhi l-ħtieġa ta' designer? Mela prattikament xi nqabba designer, inti fil-verità suppost qed qabba xi ħadd li għandu number one esperjenza fuq xi ħaġa simili u bl-istess mod għandu wkoll ċertu training. Jiġifieri għandu ċertu knowledge ta' regulations u anka standards. Allura dak xi fisser fl-aħħar mill-aħħar ifisser li inti meta jkollok designer qed qabbad li xi ħadd li ġa x'aktar ittekilja problema bħal tiegħek jew proġett bħal tiegħek u wkoll li m'għandu jisu database mentali u anka jiġifieri magazines and so on, jiġifieri bħala case studies and so on, li fil-verità ħafna drabi ifisser li ħajkollu ċertu idejat li jista' jkun li x'aktarx li m'għandux dik il-persuna li ħadd tagħmel proġett tal-ewwel darba. Imbagħad fil-verità hemm anke jiġifieri fit-tagħlim li jagħmel jew fir-riċerka ovvjament hemm inqas lok ta' żbalji forsi anke ta' pereżempju xi mur ma' xiex għax ġa provom jew anke jiġifieri ċertu tools li jintużaw jista' jivviġwalizza aħjar dak li huwa xi mur ma' xiex jew dak il-materjal ma' lieħor, dak il-kulur ma' lieħor. Allura ħafna drabi dik l-esperjenza tgħallem u ovvjament iva tgħin tagħti dak il-valur aġġunt għall-proġett fl-opinjoni tiegħi. X'għodda juża d-designer biex jigwida l-klijent? In terms ta' tools l-iktar ħaġa li tintuża minn designer ħafna drabi hija ovvjament hija l-pjanta li hija xi ħaġa l-basic u l-elevations li huma fl-aħħar mill-aħħar forma ta' 2D representation jiġifieri li tara biss pereżempju pjanta jew elevation jiġifieri tara kif ħajder il-faċċata biex niftehmu. U jintużaw ovvjament kuluri, annotations, jiġifieri dak jista' jkun hemm id-dettalji kollha fid-drawings fl-aħħar mill-aħħar. Imma fil-verità il-pjanti mhux li kulħadd jaqrhom, mhijiex xi ħaġa jew aħjar mhux kulħadd jifhem x'hemm x'dettall hemm f'dawk il-pjanti. Allura ngħinu ruħna ħafna drabi bil-3D visualization li huwa jisek tieħu screenshot jew aħjar tagħmel xi ħaġa 3D virtwali u turija daqs li kieku fil-verità hija mibnija. Ovvjament mhijiex eżatt bħal verità, imma dik it-tik jew aħjar dik tfihem ħafna drabi l-klijenti immediately, ġifieri immedjatament tara r-ritratt u tifhem ara l-kuluri qegħdin jaħdmu flimkien hemm dak il-prodott, hemm dik il-forma u fil-verità forsi dik hija l-iktar ħaġa li tgħin il-klijent jażel xi jrid. Fejn jibdew jispiċċa xogħol ta' designer? Mela, ix-xogħol ta' designer ovvjament jibda mill-ewwel meeting mal-klijent, jiġifieri fejn il-klijent jiddeskrivi dak li għandu bżonn jew dak li jixtieq jara fil-proġett tiegħu, li hija fil-verità waħda mill-iktar affarijiet importanti ta' proġett fejn ikien hemm brief ċar, aħna nsejħulu brief, fejn ikien hemm brief ċar jew aħjar ikien hemm intenzjoni ċara ta' x'wieħed xi jrid. Imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jispiċċa anke qed execution jew aħjar li l-proġett isir jew jiġi finalizzat. Ovvjament wieħed jista' jqabba designer at various stages, imma fil-verità jiġifieri hemm min jgħidlek isma' jiena kull marrit pjanta, hemm min jgħid li isma' rrid pjanta wirt il-visuals pereżempju biex nara kif ħanidher u mbagħad nieħu ħsieb kollox u l-klijent. Imma hemm min ukoll jgħidlek isma' rrid mill-bidu sal-aħħar saħan sitra taqgħod attenta l-execution jew li x-xogħol kif qed jiġi implementat u li x-xogħol qed isir bis-sena u kollox. Jiġifieri ovvjament dak ħajfisser ukoll tibdil fil-prezz jew aħjar fil-charges li d-design.